servizzi għal ħadd ħliefek. Meta qed nitkellmu fuq fita ġifieri the sky is the limit hekk inħobb ngħid jiena. Tant jagħmlu affarijiet biex itejbu l-ħajja ta' dak li jkun naturalment b'aktar aċċessibilità u inklużjoni. Allura naturalment il-tagline ta' ħadd ħliefek hija ħadd ħliefek servizzi għalik biss individwali ħafna. Illum miegħi għandi lil Gabriel. Illum qed nitkellmu fuq devices. Ħaġa differenti. Iva, illa li xinti u koll responsabli u koll għal dik il-klinika illi għandkom propju fuħet mill-uffiċina ta' fita li issewwi manutenzjoni ta' dawn il-leasing u koll u xekk. Ekku, Iva. Aħna bażikament għadna kemm il-lonċejna repairing office fuq fejn aħna nirreperjaw id-devices kollha li jiġu bżonn tip ta' repair jew nkella support bħala updates u hekk fejn huma jkun jistgħu jiġu għandna minflok imorru barra minn Malta u aħna nkunu nistgħu nirranġawilhom id-devices. Ekku. Dak mobile? Qudiemi għandi Iva, mobile. Issa fajnejk jidher jisu l-mobile l-antik ta' qabel. Imma għandu t-teknoloġija ġo fih tal-lum il-ġurnata. Vera. Naraw. Jekk tafaslu l-buttun l-ħadra jxel? Kemm jinħas partikolari kemm hu smut il-buttun l-ħadra jxel? 10:57 AM. U hemmhekk mal-ewwel qabad ikellmek. Ma nafna meċi iktar. Issa. Inti titturina. Mela bażikament kif jiġel hawnhekk qed taraw il-main menu tiegħu. U l-iskrin vera kbir. Iwa ikbar minn l-iskrin normali nafu fuq mobile daqshekk żgħir. Ma x'għandu speċjali dal-mobile? Li għandu speċjali huwa li inti ma kull ħaġa li ħadd tagħmel ħajkellmek lura, pereżempju, kif ninżel l-isfel. Qed ikellimni tgħidli call 1 out of 8. Mill-menu hemm 8 options. Okay. Issa jekk jien pereżempju nidħol fil-call, għajdi jew dial contact mill-contacts li jkunu ssejvjati, jew dial number għandek number ġiet tiddejljaħ, jew nkella call history, il-history tkun ġempelt qabel. Mbagħad għandek is-settings. Qed jirreferi għan-numri, ġifieri inti tkun taf in-numri ta' min huma. Le, mhux bil-fors. F'dan is-każ li tistaqsi inti, tista' tinżel fuq contacts u tagħmel create new contact. U jgħidlek hu pereżempju rid inċempel il-Gabriel jiena. Mela, inti jew nkella ħad iskrolja minn ġol contacts list biex iċċempel. Jew nkella mill-call tista' tidħol fuq dial contact u ssib contact minnhom. Okay. Jew nkella għandu l-Luna Voice Assistant mill-buttuna tal-ġemp. Okay. Fejn inti jekk tibqa' tafasha, pereżempju ħanużaw fuq option oħra. Open settings. Għaddih ċans jillodja? Isu Siri ġifieri qed ngħid. Eżatt, jisu Siri imma tal-blind shell. Għax dal-mobile jismu Blind Shell. Blind Shell 3 qed nara dik in-numru 3 hemmhekk. U fetaħlek dak li tlabtu inti. Interessanti, proset. Ġifieri qegħdin ngħidu li funzjonijiet li rajna issa għandek 8 programmi differenti. Iva. X'inhuma dawk il-programmi? Mela, programmi huma call, messages fejn tista' tibgħat messaġġ normali. Normali mhux WhatsApp qed ngħidu. Le, messaġġ normali. Aha. Contacts, Aha. temdim huwa bħal WhatsApp imma tal-blind shell. Imma jrid ikun hemm ħadd ieħor biex tagħmel kuntatt miegħu. Irid ikollu tandem. Eżatt. Imma ġifieri jiena li għandi marka oħra ta' mobile ieħor, irid inniżel it-tandem. Yes. Ġifieri min naturalment m'għandux il-blind shell, m'għandux għalfejn inkwieta, però jekk il-familjari tiegħu għandu dan il-mobile inniżel di l-app u xorta waħda tista' titkellem bħal Tista' WhatsApp. titkellem jew through messages, jew through WhatsApp. WhatsApp tista' tniżlu wkoll mit-third party apps ħanaslu għalih aktar tard. Okay, all right. Għandek applications, settings, manual, il-manual kif jaħdem bħala mobile, Okay. u biex titfil Biex mobile. titfil mobile. Titfuħx, għax għandna bżonn nitalmu naqra x'qed Issa. jagħmel blind shell. Aha. L-ewwel saqsejtni għal WhatsApp inti, pereżempju, Mhm. jekk jiena ninżel għal fuq applications, Tant kulħadd għandu WhatsApp illum il-ġurnata, kulħadd jitkellem WhatsApp, ġifieri naħseb hija interessanti li nitkellmu fuqha. issa, intom, jekk titlu ġo l-applications, ħajftaħlek l-applications li ħajkollu u bħala blind shell. Alright. Li f'dalu każ huwa internet browser, tools, communication, media, books, vision aids u third party apps.
Għawek ħanitlu fit-third party apps fejn ħajkunu l-applications li tista' tniżżel inti. L-unika misguidance li jkun hemm fihom li ma tistax tniżżel kull app u għax għadha fuq il-Blind Shell ħad tiġi aċċessibbli għal kulħadd. Okay. Mela. Pereżempju, għandna BMIs fuqu. Il-Be My Eyes diġà ddiskutejnija meta kellna l-Sur Joe Vella kemm nixtejra żball fejn jekk tridu tfittxu anke fuq YouTube biex taraw programmi oħra li għamilna fil-passat, u waħda mill-poddata kienet meta persuna issifer mal-ħbieb jew indipendentament. Itkellimna ħafna fuq din il-Be My Eyes, però tgħidilna ftit x'inhi ftit fuq biex għat-telespettaturi tagħna biex jifhmu ftit. Il-qed jagħtu s-servizz naturalment Be My Eyes jiena bħala persuna nista' ngħid qed nara l-Ġulja wara l-kamera. Nista' nagħti aċċess il-Ġulja u l-Ġulja tkun tista' tkun għajnejja Be My Eyes. Ġifieri segwini jekk forsi ntlift x'imkien ħanagħti aċċess għall-mobile li ħatara, alright, u tigwidani permezz tat-telefonata permezz ta' dileb. Mela, jekk nimxu qudiem imbagħad ikollna applications oħra, Facebook, Messenger, Seeing AI, WhatsApp. Kif għadlek, mhux kull applikazzjoni hija aċċessibbli għal minu speċjalment visual impaired. Issa, ħaġa oħra li kien hawn naqra misguidance fuqha li il-Blind Shell ħasbuh li huwa tajjeb biss għal minu totally blind forsi, imma f'dan il-każ il-Blind Shell jgħin ħafna lil minu visually impaired u kemm min qed tonqoslu l-vista ftit żgħira għax mhux għax għandu xi tip ta' kondizzjoni imma għax biżmien hija ħaġa normali li l-vista tonqos. Qed nitkellmu fuq anzjani pereżempju. Li dan huwa mobile sempliċi biex tuża m'hemmx għalfejn tidħol fit-third party apps għax kif qed ngħidlek u hija xi ħaġa ekstra imma bil-settings li għandu u bil-manual kif orejtek jiena huwa mobile faċli ħafna biex tuża. Naf illi intom tagħmlu kuntatt mal-persuni meta pereżempju matul dik is-sena meta jkun hemm il-kiri jiġifieri taraw illi huma qegħdin jużaw, illi huma sejrin tajjeb bil-prodott, jistaqsukom xi mistoqsijiet u tiltaqgħu magħhom mhux hekk. Iva, mela. Bażikament il-proċess mill-bidu huwa li aħna il-klijenti fit-tex lilna aħna nċemplu l-klient biex nagħmlu viewing of devices. Issa ma li nagħmlu viewing of devices, aħna naraw x'inhu huma l-aħjar device jew devices forsi jkun hemm anke iktar minn wieħed li jista' jgħin il-klient li jagħmlu ħajtu iktar faċli. Minn hemmhekk imbagħad jimxu għar-report fejn ir-report jiffinalizza l-agreement li jkun hemm bejn il-klient u l-fita. Wara li jitlesta dan l-agreement ħajkun qiegħed fuq għadu tal-fita għal 3 snin. Mela, l-ewwel sena ħajħallsu 10% fuq id-device, it-tieni sena jħallsu 10% u t-tielet sena jerġgħu jħallsu 10%. U mbagħad id-device jiġi tiegħu. Aħna biss li nitolbu bħala fita li matul daw it-3 snin kull sena jiġu 4 darbiet fl-uffiċini tagħna jekk ma jkunx aċċessibbli li jiġu fl-uffiċini tagħna aħna mmorru għandhom. Immorru u niċċekkjaw id-device li qed jintuża sew, għandux bżonn xi update, repairs, naraw li jkollu sticker fuq wara hawnhekk li tkun għad hemmhekk jekk fil-kaws nagħmluhom oħra. X'inhi dik l-isticker ġifieri? Mela din l-isticker bażikament tkun sticker fejn aħna nirreġistraw li l-mobile ħareġ għand dan il-klijent u jkun jidher li xorta għadu tal-fita miegħed fuq l-hawn dan il-klijent. Ġifieri qisha identità l-ID card tiegħu. Iva. Proset. Il-proċess biex wieħed jikri dawn sakemm qegħdin jaraw dan il-poddata ġifieri u programmi oħrajn li għandna f'din is-sensiela qegħdin nesponuhom kemm jista' jkun li jaraw mekkaniżmu differenti, ġifieri dak li jkun qisu qed jieħu idea biex jgħid ara kemm tajba di, għas konna fl-idi teżisti, jew di tista' tkun tajba lija, kulħadd jista' jċempel biex Kulħadd jista' jċempel. jieħu benefiċċju tal-leasing. Open l-ewwel ħaġa li nagħmlu aħna viewing of devices u naraw li l-klient ikun fit for a device. Iva, mhux hekk. Għax mhux dejjem mela pereżempju kultant ikonna klijenti jgħidulek jiena ġejt għal dan. U l-klient minflok dat device ikollu bżonn device ieħor u nsibulu li dak ikun tajjeb ukoll.
Iva, Jiġifieri- proset. Ġifieri jista' jiġi għal xi ħaġa. U mbagħad tispiċċa tara xi ħaġa oħra li tkun aħjar għalih. Eżatt. Mistoqsija oħra ħsibt fiha issa. Jekk inti tkun qiegħed x'imkien barra fil-pubbliku u l-mobile qiegħed ikellmek, tista' tagħmillu headphones? Yes. Mela, il-mobile Għax wara kollox isek qed tagħti il-privatezza taf kif iġik ħajaqralek Siri pereżempju. Siri, qed nibqa' ngħid Siri. Il-programm Luna jisimha, għandi għattuża jisimha Luna. Jiġifieri jekk Luna qiegħda tkellmek minn fuq il-mobile, m'għandix għalfejn noqgħod nuri lil ta' madwar x'inhi tgħidli Luna. Mela. il-headphone. basically il-mobile jiġi charging dock, charging wire, Iservi charge tiegħu ħafna. iwa ta' ħafna. Wara charge huwa għandu battery tajba. Mhm. U jiġi set headphones ukoll miegħu. Okay. Issa parti minn hekk tista' tqabbad headphones through Bluetooth jew wired ukoll. Ġifieri għandu charging dock, ġifieri il-mobile jitpoġġa biex Kif jiġi ċarġjat naturalment il-ħajja tkun ħafna iktar flessibbli, qegħdin nitkellmu fuq persuni li huma visually impaired ġi ma tix toqgħod tfittex il-wire fejn ħadd Jekk ikun iċċarġi. jixtieq ukoll Poġġi. jistgħu Xorta jiċċarġaw b'dik- b'wire normali iva wkoll. All right. Tajjeb, proset, ġifieri hemm ħafna benefiċċji fuq dan il-mobile. Taħriġ, isir taħriġ għal daw il-persuni kollha u għall-familjari tagħhom mhux hekk. Iva, parti li semmejtlek li rridu morru 4 darbit f'sena biex niċċekkjaw id-devices, aħna noffru training ukoll il-min jieħu d-device minn għandna biex ikun jista' jitgħallem id-device sew u jkun jaf kif jista' jużah għal bażi ta' kuljum tiegħu. Naturalment titkellmu magħhom il-ħin kollu Ekku. mhux hekk. Issa, apparti minn hekk, repairs fuq id-devices kif tkellimna, nagħmlu fuq kull device li Għadrabi għandna. taraw is-Sur Gabriel ċanċo. Iva. Mhux matul it-3 snin biss, imma matul kemm idum għandek id-device. Aha, proset immens. Interessanti immens, llum rajna teknoloġija assistiva oħra mill-lista ta' teknoloġija tispiċċat li hawnhekk ġewwa Fita. Grazzi lilkom illi naturalment issegwu minn poddata għal oħra li kollna suġġetti varji, però din id-darba nkunu qegħdin nifukaw ħafna fuq mekkaniżmu li huwa speċjalizzat tal-aċċessibilità u inklużjoni. Jiena nissuġġerilkom li tagħmlu follow u subscribe il-pjattaforma tagħna fuq bħalissa qegħdin nissegwuna fuq YouTube. Segwu naturalment hemmhekk tistgħu segwu wkoll programmi passati li diġà kellna u suġġetti differenti fejn anki intqajna ma' persuni illi għandhom ċertu esperjenza li qasmu magħna wkoll. Fejn jidħlu dawn id-devices dan l-apparat teknoloġiku assistiv tajjeb illi forsi tieħdu nota u forsi jissemmawhom il-persuni oħrajn ħalli jkunu jistgħu jsegwu wkoll biex jaraw x'hemm fis-suq kemm hemm majnuna li forsi ma nkunux nafu li teżisti. Għalhekk importanti ħafna illi nxerdu l-kelma. Grazzi tal-li kontu magħna, bewsa kbira, insellmilkom. Fita, servizzi għal ħadd ħliefek.